Tul il-jum tal-ħamis kellu impenji tiegħu f'pajjiżna l-Kummissarju Ewropew għall-Enerġija u tibdil fil-klima Miguel Arias Cañete. F'Kastilja ltaqa' mal-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Konrad Mizzi fejn hawnhekk iddiskutew is-settur tal-enerġija u l-Presidenza Maltija. Intqal li l-attenzjoni se tkun mitfuqa fuq il-ħtieġa li jkun implementat il-ftehim li seħħ biex tidħol fis-seħħ l-Unjoni tal-Enerġija. Kien innotat li l-Presidenza Maltija se tibda fuq nota tajba wara li ġie approvat il-proġett tal-impjant tal-gass li jikkumplimenta il-viżjoni tal-Unjoni Ewropea, dik ta' arja nadifa għal kulħadd. Għaldaqstant il-Presidenza Maltija se tkun qed tibda taħdem biex sal-2030 l-ekonomija Ewropea ma tibqax tiddependi fuq il-karbon dionisju. Mill-Unjoni tal-Enerġija għat-tibdil fil-klima dan waqt laqa mal-Ministru għall-Ambjent José Herrera. Herrera irrimarka li pajjiżna kien l-ewwel wieħed fost l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea li rratifika t-Trattat ta' Pariġi. Żied jgħid li l-Unjoni Ewropea dejjem kienet minn ta' quddiem dwar is-suġġett u issa wasal iż-żmien li taħdem biex jidħlu fis-seħħ id-direttivi brabta mal-ambjent. Min-naħa tiegħu il-Kummissarju Ewropew Cañete innota li huwa proprju għalhekk li l-Presidenza Maltija se ssir f'mument kruċjali.